L-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel flimkien mal-Infermier Rhys Xwiereb resqet protest ġudizzjarju sabiex b'effett immedjat tiġi revokata s-sospensjoni u jkun jista' jirritorna għax-xogħol tiegħu ta' infermier. Rhys Xwiereb kien ġie sospiż minn xogħlu kif il-konklużjoni tal-inkjesta tal-Maġistrat Valencia semmiet kif in-negliġenza min-naħa tiegħu wasslet biex Carmenu Fino ħarab minn San Vincenz de Paul. Dakinhar li ħarab Carmenu Fino, Rhys Xwiereb kien l-uniku ners li kien xogħol, dan meta suppost kien hemm minn tal-inqas żewġ infermiera on duty. Xwiereb kien qal li dak li ħareġ mill-inkjesta huwa twirija ċara li sar frame up fuqu, filwaqt il-President tal-MUMN Paul Patch qal li r-rapport li ħareġ wara li saret l-inkjesta huwa wieħed fażul. Huwa insista li huwa inaċċettabbli l-infermier jieħel kollox hu bil-Ministru spiċċa ma ġar ebda responsabbiltà għal dak li seħħ. Paul Patch talab ukoll biex l-inkjesta terġa' ssir mill-ġdid. L-MUMN kienet ordinat numru ta' direttivi oħra ma' dawk li bħalissa hemm fis-seħħ fosthom li l-infermiera m'għandhom għall-ebda raġuni iċemplu l-irqaba u ma jemlewx ċerti dokumenti. Bħalissa mhux qed isiru admissions sakemm fis-swali ma jkunx hemm 30 pazjent jew inqas u jkun hemm żewġ nurses matul il-lejl. Il-President tal-MUMN minnaħa tiegħu għamilha ċara li l-ebda direttiva li daħlet fis-seħħ ma tipperikola s-saħħa tal-anzjani. Wara li seħħ dan l-inċident, 90 resident ta' San Vincenz de Paul tpoġġew taħt constant watch f'tentattiv sabiex inċidenti simili ma jerġgħux iseħħu. Apparti dan mhux l-anzjani kollha qed jitħallew imorru fejn iridu fir-residenza tagħhom stess. Min barra l-infermier Rhys Xwiereb kienu sospiżi wkoll b'nofs paga 6 ħaddiema oħra, 4 uffiċjali tas-sigurtà u 2 carers.